Kapitlu 4 U lijem kolla li ħenok eħx fuq l-art kienu 365 sena. U meta ħenok fis-sema, fissama, islatin kolla għamu u ħadu l-libnu li salax u dilkuħ u ġeluħ biex jaħkem fuqom minflok missieru. U salax meċa sewa fajnajnalla kif kien jalmu missieru ħenok u tul ħajtu kolla għallem bħalu lillu li il bnedmin Erf, tarif u l biża għalla. U għu ma warrabx mitri s-sewa. La lejn il-lemin u lanqas lejn il Imma fl-axħar jimta metu salax u li il bnedmin twarbu min jahwe. U nipsu l-art u serqu. U s-sakke ġjaw l-xurxin u r kontra għalla. U dimbu. U nipsu il-modijiet tagħhom u mariduċ jisimaw mill-leħen ta' metu salax izdaħadu kontriħ. U xħel jaħwe jahwe kbir gbir għal-jom. U f'dawk il-jien jahwe kompla jgħret iż-żerrija li ma kienem ebda zriħ jow fuq l-art. Meta u ma l-art sa' biex kun jistaw jikzbu li għal tal-arrejiex taħħom, d-long xewk u għalli niptu flog dak li żaraw U xorta waħda u liet il-bnedmin ma l-ura mil modi għzina taħħum. U xorta baqaw u id biex jamlu l-ħazem fajnejn alla. U huma provokaw li l-jahwe bil modi għzina taħħum. U jahwe għadab bil-kbir. U s li kien għamel il-bnedem. U u li jgħridom u jġibom fi xejn u għek għamel. F'daw kil jem metallamek bim metusa kellu 160 sena, mit set bin Adam. Set eş, disamia, sena, Ulamek, Hanoq, Tzijuq, min, min, u fil jim kolla li set eħx kienu 912 sena, u mit. U l-amek kellu 180 sena metaħali l-lazuma bint Elizew, bin ħanok, tzijuħ, u jitqalet. U f'dak iż-żmien u li t-il-bnedmin, zera l-art, u kien ftit li kell frott tal-art. Imma u il bnedmin ma darux l-ura mil-modi tagħhom zina taħħum u dimbu l-ribellaw kontra Alla. U wara dawra ta' sena, il-mara tal lamek tqalet u wildet tifel f'dak iż-żmien. U matusa l-ax-semmiħ l-art kienet fil-mistriħ fil-jimtijaw u meħlusa mill korruzzjoni U l-lameq, mis-siru, Mena kem, għax għal, dana t-serraħna mit-tahbit tana u mis-xoli bestajdejna, minħabba li l-art ġit misħuta minn alla. U t-tifel, kiber u mfatam u mar fil-modijiet ta' missiru metu salax, perfett u dritt ma jahwe. U f'dak il-jiem u li t-il-bnedmin kolla, warbu mit-raqqa ta' jahwe. kif katru fuq b b'subin u b'nit u għamlu u wieħed liħor ieħor il-prattiċi ħżijina tagħhom u komblu jidimbu kontra jaħwe. U kull bniedem għamel għalih Alla u huma serqu u ssakkeġġjaw kull wieħed lil ġaru u koll il qaribu u niċsu l-art u l-art intlid bil violenza U li mħalfinu u l meċċeja taħħom marru mal l-bniet tal-bniedem u ħadu n-nisa taħħom bil-forza minnan zwijġom skont kifaz l-għuma U blit il-bnedmin ħadu mill-baqar tal-art, mill-bejjem tal-aliħi, u mitjur tal-ajru, u għamlu t-tahlit tal-animali ta' speċi wahda mal-oħra, biex bekk jiprofokaw l-jahwe. U għalla ra l-art kolla u din kienet korrotta. Għax kull ħlejja kienet nipset il-modi taħħa fuq l-art. Il-bnedmin kolla u l-animali kolla. U qal: inqacċat minn fuq wiċlart il-bnidem li nħlaqt. Iva, mill-bnidem satjur tal-ajru fl-imkien l-baqar u l-bejjem li jen firraba, għax jien sobin li għamiltu. U l-bnedmin kolla li mxew fi ta' jahwe mitu f'dak il jiem Qabel jahwe ġab din il-ħsara li kien id fuq l-bnidem. Għax dan kien minn jahwe li juma ma jarawx l-ħsara li jahwe tkellem li tikkonċerna kkonċerna l il bnedmin U noħesab xnina fajnejn jahwe. U jaħwe għazal lilu u lillu lidu biex għajjem nisal minnu fuq uċ l-art kolla. Tmiem il-kapitlu.